imwassal bl-isbaħ xewqat ta' Beauty Wisdom, il-Katalan, Game Breaker u Your Beauty Essence. Għana bada jselmilkom jatikom merħba 42 program sensiela botta u risposta ftit minuti wara l-polot tal-UEFA Champions League illi għaddu kem kellna ġewwa Monte Carlo. Nuk fadin taraw għanna mux biss panel mimlija imma ħajkolna iżjed interventi u iżjed nisteħlin fuq il-panel tal-program tagħna. Dan għaliex għalissa għanna maħna l-Mark Mikallef, partitarju ta' Bayern Munich, ovvjament il-mistiden residenti Roberto De Brincat u YouTuber ta' Manchester United għal-paċna tagħna Jan Fenner. Tistennaw ukoll li jingħaqad magħna il-YouTuber ta' Milan, Rejten Zamit Ċomba, ukoll għandna intervent matul il-programm minant Serge Cambry, il-YouTuber tal-Arsenal. Duldu pratikament il-lejla se tkun tisimaw ir-reazzjoni tal-erba' YouTubers involuti fil-UEFA Champions League għal dan l-istaġun. Qabel xejn però infakkarkom li min irid jgħid tiegħu għandna s-sezzjoni tal-kummenti miftuħa marbuta ma' din ix-xandir għal daqstant intom ukoll tistgħu tinteraġixxu magħna matul dan il-programm. Roberto, insellimlek l-ewwel net. Nsellim l Antonello, nsellim il-mistidna li għanna ma nallum u daw kollha tisegwuna. Qabel ma ntek il-mikrofonu, però ejja nerġgħu nagħtu resume għal min forsi ma laħaqx il-gruppi live ta' kif telaw il-gruppi tal-UEFA Champions League għal dan l-istaġun anke wkoll grazzi tal-grafiċi nippreparajna. Gruppa Bayern Munich, Manchester United, Copenhagen u Galatasaray. Grupp B, Sevilla, Arsenal, PSV Eindhoven u Lada. Grupp C, Napoli, Real Madrid, Braga u Union Berlin. Grupp D, Benfica, Inter, Red Bull Salzburg u Real Sociedad. Morru għal-grupp E fejn għanna il-Feyenoord, l-Atletico Madrid, il-Lazio u s-Celtic. Grupp F, Paris Saint-Germain, Borussia Dortmund, Milan u Newcastle United. Grupp G, għanna il-Holders, Manchester City, Red Bull Leipzig, Stella Hamra Belgrad u il-Young Boys. Fil-waqt il-grupp Akla għanna il-Barcelona, il-Porto, il-Shakhtar Donetsk u tanti fil-UEFA Champions League għal din is-sena il-Milan Antwerp. Roberto, l-ewwel rinsa ħati għal dawn il-gruppi. Ovvjament kien hemm stennija kbira għal dawn il-polots, ovvjament il-Champions League hija l-iktar kompetizzjoni Ewropea mistennija minn dawk kollha jsegwu l-futbol. U minn dak li ħareġ illum naħseb kulħadd jaqbel li l-iktar grupp interessanti li jirriżulta huwa grupp F fejn għandna ovvjament il-Paris Saint-Germain, il-Borussia Dortmund, il-Milan u Newcastle. Normalment grupp bħal dan isejħulu l-grupp tal-mewt. Għax ovvjament għandek timijiet li huma kollha rinomati, timijiet kollha b'saħħithom u timijiet li kollha kemm huma jistgħu eventwalment jikkwalifikaw għar-round li jmiss. Minn barra dan il-grupp li kif qed huwa l-iktar grupp interessanti, għandi stennija kbira ovvjament tal-gruppa biex nara l-konfronti li ħajkun hemm bejn Bayern Munich u Manchester United u tajjeb li hawnhekk nfakkar li Harry Kane issa ħerġa' jmur lura l-Ingilterra biex jaffronta l-Manchester United. Naħseb grupp li huwa wieħed bilanċjat huwa grupp B fejn għandna s-Seville, ir-rebbieħa tal-Europa League, l-Arsenal, il-PSV li l-bieraħ umiljaw l-Rangers u Lens li huma tim Franċiż li fl-aħħar snin stabilixxew ruħhom fil-kampjonat Franċiż. Naħseb huwa grupp interessanti wkoll grupp E
għalkemm forsi m'hemmx daqshekk timijiet apparti Atletico Madrid, però Feyenoord u Celtic jistgħu jagħtu logħba lill-Atletico Madrid u lill-Lazio. Il-grupp ta' Manchester City fl-opinjoni tiegħi huwa wieħed li m'għandux joħloq problemi lill champions renjanti. U grupp H fejn għandna Barcellona, Porto, Shakhtar u Anvers, ovvjament wieħed jara x'saħħa ħajkollhom ix-Shakhtar biex jagħtu sfida lil Barcellona u lil Porto li jibdew favoriti li jkwalifikaw. Però all in all naħseb kull min iħobb isegwi l-logħba tal-futbol, f'dal każ jiena dis-sena ħankun wieħed neutrali peress it-tim favorit tiegħi mhux jgħu fiċ-Champions League. Naħseb il-grupp tal-Milan ħajkun l-iktar grupp li ħansegwi b'attenzjoni u b'interess għax nagħmel li hemm materjal tajjeb ħafna fit-timijiet kollha. U ovvjament tkun interessanti wkoll naraw il-Tonali jaffronta lill-ex team tiegħu fiċ-Champions League. Grazie Roberto, ovvjament fuq grupp F se nitkellmu żjed tard la jidħol magħna Clayton Zammit iċ-ċomba. Nibdew nitkellmu naqra iżda fuq grupp li għandna żewġ rappreżentanti fuq il-panel li huma grupp A, Bayern Munich, Manchester United, Copenhagen u Galatasaray li huwa l-ewwel grupp ħan nikkonċentraw fuqu. U ġara darba għandna fostna l-ewwel il-Mark Mikallef tal-New Supporter ta' Bayern Munich u wkoll il-YouTuber ta' Manchester United. Ġan fenek ħalli nibda nitkellem naqra magħhom appunt fuq dan il-grupp. Ġan, ħanibda bik. L-ewwel grazzi tal-lejla tingħaqad magħna. Manchester United. Għandkom jina xaħġa li tolqotni ħafna fajnejja hija żjara diffiċli ħafna li ser ikolkom ġewwa Istanbul. Qabel xejn, apparti li ovvjament hemm il-Bayern illi nimmaġina huwa l-favoriti tal-grupp. Ħalli nisma' naqra tiegħek qabel xejn fuq dan il-grupp u mbagħad naħdu l-kontro risposta ta' Mark. Mela nsellem lill-membri tal-panel u kif ukoll lilek Antonello u kif ukoll it-telespettaturi tagħna. Mela, kont eċitat ngħid issa llum nistenna l-gruppi taċ-Champions League. Ovvjament is-sena l-oħra konna fl-Europa League lajna ma' Seville kif kulħadd jaf. Din is-sena tlajna fi grupp ma' Champions Ġermaniżi, ovvjament mal-Bayern Munich, insellem il-Mark supporter tal-Bayern Munich li qatt magħna hawnhekk. Tlajna mal-Galatasaray u kif ukoll tlajna mal-Copenhagen. Grupp diffiċli, Antonello, nemmen li bil-prestazzjoni li rajt sissa ħajkonna taqtija tajba għat-tieni post, ħanibdew minn hemm. Nemmen li l-Bayern Munich huma djenji li jirku l-grupp bl-iskwadra formidabli li għandhom, semmejna l-akwist li semma Roberto wkoll ta' Harry Kane naħseb wieħed mill-akwisti li dan is-sajf għamel isem, wieħed mill-akbar akwisti ta' dan it-trasferimenti tista' tgħid. Somma raġonevoli ħafna, somma ta' 100 miljun għal attakkant ta' 30 sena, nemmen li ħajkun akwist li jiswa ħafna lil Bayern Munich. U kif ukoll kif semmejt inti sewwa f'Istanbul Ewej mal-Galatasaray ħatkun logħba daqsxejn impikata anke fejn jitlu supporters dawn kemm il-darba rajnihom dawn l-affarijiet is-supporters torok kontra s-supporters Ingliżi. Kemm il-darba labna mal-Galatasaray u kif ukoll mal-Fenerbahce dejjem kien hemm dawk l-argumenti tista' tgħid kważi anke aċċidenti fejn sfortunatament ġieli anke weġġaw in-nies. U dak li nista' ngħid bażikament li ninsab ħerqan ħafna għal dan il-grupp. Fl-opinjoni tiegħi se taġġiet nar u se taġġiet naħjar ukoll. Tajjeb wis, Mark. L-ewwel nett grazzi tal-lejla qed tingħaqad magħna. L-ewwel kummenti tiegħek fuq dan il-grupp jekk jogħġbok. Merħba u grazzi tal-istudentuna u l-qajtuna fil-programm tagħkom insellem il-membru l-oħra tal-panel. Kif qal tajjeb ħafna ġan, naqbel ħafna miegħu, naħseb il-United u l-Bayern it-tnejn ħajkunu favoriti li jgħaddu. Naħseb ukoll li ta' xi sorpriża li
kif qedtilkom l-ewwel xi konna nitkellmu bejnietna toħobbu jsiru. Ma nemmen li il-Bayern u l-United għandhom dik xi ħaġa aħjar biex jaslu iżjed. Oġġett interessanti ħafna u il-coach tal-United li hu kien coach tal-Bayern fi żmien Mażar, ġifieri tila mill-Akkademja tal-Bayern. Tkun interessanti il-konfront issa x'in jiġi mal-ex tiegħu. Mela, l-ewwel talking point li nixtieq inqajjem u li wkoll tfajnih bħala tema huwa ir-ritorn fl-Ingilterra ta' Harry Kane wara il-wasla tiegħu ġewwa Munich. Ġan u Mark, kemm taħsbu li din se tkun ta' motivazzjoni ulterjuri għal Kane biex juri li anki ma' timijiet tal-kalibru ta' Bayern Munich jista' ukoll juri l-potenzjal li għandu. Mela, jista' jikkonferma li Mark ukoll Harry Kane s'issa skurja 3 goals diġà fil-Bundesliga naqblu. Mela, ovvjament konfront interessanti wkoll għax Harry Kane kien imsemmi mal-United, ġifieri realtà. Wieħed mill-attakkanti li l-United bdew ħarsu lejh. Ġifieri fl-eventwalità li l-Bayern Munich imbagħad akkwistawh f'dan is-suq ta' trasferimenti. Iva nemmen li ovvjament Harry Kane anke ma' Tottenham kontrina kien ikun tajjeb ħafna, ġifieri nemmen li f'xi logħba jew f'xi oħra kemm fl-Allianz Arena u kif ukoll f'Old Trafford sa naraw xi gowl jew tnejn minn ta' Harry Kane. Ma nafx jaqbilx miegħi Mark. Ħajkun motivat ħafna. 100%, għax anka l-istampa Ingliża ma tantx kienet ħelwa miegħu għax qalulu se jerba' mal-Bayern biex ħaderbaħ il-Bundesliga. Ħadd minnhom ma ġemma Champions League fil-verità. Ekku. U l-Bayern għalex taw għax-Champions League. Għalxejn propja hu. Ekku. U naqbel ħafna miegħek għax l-affarijiet eżatti kif huma. Minnaħa l-oħra, kif taraw it-teddida Galatasaray? Mark, ħanibda bik. Ricardi li anki fil-UEFA Champions League naskurja 3 goals minn 4 logħbiet mill-awba, player ieħor li anke bl-esperjenza tiegħu jista' jkun ta' periklu huwa Dries Mertens li attakku ma' Napoli. Kemm naħseb jistgħu jkunu ta' periklu għal kwalifikazzjoni l-Galatasaray? Ħanibda bik Mark. Kwalunkwa tim jista' jkun ta' periklu. Ma xorta nemmen li il-Bayern kif huma u jekk tirnexxi s-signing li ġejja, naħseb il-Bayern ħajtim ikun tim komplut u li diffiċli ħafna il-Galatasaray jikkompetu magħhom. Ġan? Mela, ta' min isemmi wkoll Antonello li mal-Galatasaray ħanaraw il-Wilfred Zaha dis-sena. Wilfred Zaha kien akkwistat l-aħħar akkwista Alex Ferguson, Sir Alex Ferguson fit-tmexxija ta' Man United. Sfortunatament daħal fit-tmexxija ta' David Moyes. Kien hemm xi kontroversi wkoll dak iż-żmien jekk mhix veri jew le m'iniex ħanajt għax ma nafx. U li anka kien għadu mal-Crystal Palace ġifieri dan l-aħħar dejjem kienet jagħti qalbu tista' tajtu jilgħab bis-saħħa kollha tiegħu kontra t-tim tal-United. Ovvjament Wilfred Zaha kien wieħed mill-plejers li riċentament għamlu isem fl-Ingilterra kemm ma' tim mhux daqstant kwotat mal-Crystal Palace, però dejjem kienet ikun il-plejer l-iktar tista' tajt li jissemma mal-Crystal Palace u għandek il-Ricardi, il-Mertens kif semmi tajjeb inti. Dal-aħħar il-Galatasaray kellhom akkwisti denja ħafna s-sena l-oħra kellhom il-Ħwammata ma dis-sena ma żammewx hekk Man United ukoll li nemmen li l-Galatasaray ħajkunu bi-sfida magħna għat-tieni post. Dik l-opinjoni tiegħi jien. L-ewwel post il-Bayern Munich dejjem kif naħseb jiena u aħna u l-Galatasaray
għat-tieni u t-tielet post, jiġifieri t-tielet post kwalifikazzjoni għall-Europa League fil-verità. Sewa wis għadu kemm ingħaqad magħna wkoll il-YouTuber ta' Milan Clayton iċ-ċomba Zammejt, Clayton insellimlek l-ewwel nett. Nisellmilkom u niskuża ruħi l-fatt li ma stax nidħol qabel. Ma jimpurtax fuq għadda kemm nibdew għadda kemm qed niddiskutu grupp A. Roberto, fil-qosor kumment f'dan il-grupp qabel ma mmorru għall-grupp ieħor. Jien naħseb li ovvjament Bayern Munich ħajbdew favoriti li jirpu l-grupp. Kif qalu sħabi ħajkun hemm sfida bejn Manchester United u Galatasaray. Kollha kemm aħna nafu l-Galatasaray home huma tim li huwa diffiċli biex telbu. U jien kull rispett jiġifieri lejn Ġan, però s'issa il-Manchester United ma impressjonawniex fil-lob tagħhom fil-kampjonat. Rajthom li batew ħafna u għandhom bżonn li jaqsmu forma biex ikunu jistgħu. Tajjeb wis, fil-fatt ukoll kumment li daħlilna rigward dan il-grupp mingħand Dejtzil Tabone, supporter ta' Manchester United, huwa nistenna biss li ngħaddu minn dan il-grupp. Clayton, ħandaħlek fil-kredu, però mhux fuq il-grupp, issa mhux fuq il-grupp tiegħek. Nitkellmu ftit issa fuq grupp E. Feyenoord, Atletico Madrid, ukoll noħorġu l-grafika, Lazio u Celtic. Jiena fl-opinjoni tiegħi qed nara grupp kapaċi jkun grupp bilanċjat. Taħseb. Mela, jiena kulħadd jaf li hemm tim li qed fiċ-Champions League li ma tantx għandu konsiderazzjoni tiegħi nitkellem għal Lazio li nemmen li mingħajr Milinkovic Savic ħajbatu ħafna. Sissa riżultati fil-kampjonat qed tuni raġun għax daw ġejjin minn 0 punti f'żewġ partiti u ma labux ma' xi timijiet ta' barra minn hawn. Issa għandhom partita jibsa ħafna kontra Napoli dal-weekend fej ħatkun konferma ta' dak li naħseb jien illi il-Lazio huwa tim overrated ħafna, ma biex toħroġ li bil-Malti onestament. Mill-banda l-oħra Feyenoord jien ma narhom fi Champions League. Jien nemmen li l-Feyenoord ħajkun l-ewwel tim illi ħajġielet biex jiġi t-tielet post. Jiġifieri nemmen li l-Lazio ġiethom tajba onestament illi għandhom l-Atletico Madrid li huwa tim b'saħħtu, però rajna anka sentejn ilu fejn l-uniku rebħa li għandna fi Champions League fil-gruppi kienet propju kontra l-Atletico. Fil-logħba home kontra l-Atletico, kulħadd jaf x'ġara meta aħna konna web xejn minn fuq ma fl-aħħar l-ewwel skurjaw gol ta' drop mod meritatissimo, però mbagħad ivvinta dak il-penalty referi ċakir fil-verità l-ballu ħabat mit l-emar qabel ma ħabat ma jitkalulu. Jiġifieri nemmen li fil-verità l-Atletico Madrid u l-Lazio ħajgħaddu mill-grupp, almenu fuq il-karta jidru li huma l-favoriti, però ma nimmaġinax illi ma nafx kemm il-Feyenoord jistgħu jagħmlu, però ma tistax tgħid ovvjament kif qed ngħidu wieħed huwa grupp bilanċjat ħafna. Dan, għandna tim kulli għall-inqas fi Glasgow kapaċi jagħtilu għal kulħadd. Nirreferi għas-Celtic. Għalkemm issa rridu naraw se Celtic mingħajr il-sena l-oħra għadu kampjonat anke grazzi għal Postecoglou li llum ingħaqad ma' Tottenham. Jidher li Celtic reġa' ndomm lura l-Brendan Rodgers bħala coach. Niddiskutu naqra ċansijiet tal-ħodor f'dan il-grupp taħseb. Ġan, qed tisma'na? Iva, ifimni, il-Celtic jena dejjem hekk narhom. Il-Celtic għallik tagħhom superjuri u għal kompetizzjonijiet oħra inferjuri. F'liema sens. Il-Celtic ir-lig dejjem jew huma jew ir-Rangers kif kulħadd jaf. Ir-Rangers ħadu lig ta' Steven Gerrard riċentament, però rajnihom il-bieraħ mal-PSV Eindhoven fil-kwalifikazzjoni għalaw 5. Jiġifieri nemmen li Celtic huma l-inqas tim kwotat ta' dan il-grupp biex inżid xi ħaġa żgħira wkoll. U naqbel perfettament ma' Clayton. Il-Lazio mhux qegħdin forma tajba, però on paper iva naqbel perfettament għandek l-Atletico Madrid u kif ukoll il-Lazio. Nistennew u naraw ovvjament kif ħajjiżvolġi il-lig ukoll fil-konfront ta' Lazio li ma tantx kellhom akkwisti
tista' tgħid dal-aħħar dil-ġimgħa ħadu l-Gandużi jekk min isser żball ex-Arsenal u Olympic Marseille, però nemmen li fejn is-sena l-oħra huma inqas b'saħħithom, ma nafx taqblux miegħi. Roberto, l-kummenti tiegħek fuq grupp E, hekk jogħġbok? Dwar il-Lazio naħseb għadu kmieni biex wieħed jikkummenta, ġifirina ovvjament għandi stima lej Sarri, nemmen li huwa coach tajjeb ħafna, tilfu pedina importanti bħal Milinkovic Savic, però ovvjament għamlu akkwisti li sissa Sarri għadu ma tulżomx bħal Rovella u bħal Pellegrini u s-sada għal-Genduzi wkoll naħseb fin-nofs ħajkun pedina importanti. Celtic naħseb li huma l-iktar tim deboli fil-grupp. Atletico Madrid ovvjament jibdew favoriti li jirbħu l-grupp u naħseb li l-lobby determinanti ħajkunu dawk bejn Lazio u Feyenoord, tal-kemm forsi Feyenoord fuq il-karta mhumiex xi tim ta' livell, però timijiet Olandiżi ma tix tafdhom, għandhom ħafna żgħażagħ interessanti li eventwalment jispiċċaw jilagħbu mbagħad f'kampjonati iktar rinomati minn dak Olandiż. U bħalma rajna l-bieraħ pereżempju l-PSV literalment ġabu fix-xejn lir-Rangers. U jiena ovvjament tal-Portariko ta' Lazio ma naħsibx li ħajkunu xi logħbiet faċli il-logħbiet li ħajlabu mal-Feyenoord. Naħseb ovvjament dawk iż-żewġ logħbiet jistgħu jiddeterminaw li ma tim ħajkwalifika għat-tieni round ta' Champions League u li ma tim jispiċċa eventwalment fl-Europa League. Lazio u Feyenoord, nifhem sewwa? Eżatt. Eżattament. Mela, rajna l-ewwel ġiex gruppi, semmu għal waqfa qasira ta' riklami, 3 minuti kollox, u itflu lura għaliex imbagħad ser inkomplu niddiskutu iżjed gruppi fosthom grupp li naħseb ħafna minnkom qed tistennew il-kummenti tiegħu. Dalwaqt magħkom. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sburija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, il-ristorant għalik. Trattanti tal-futbol reġa' wasal dak iż-żmien tas-sena u din is-sena ser ikollna novità importanti hekk fil-logħba tant mistennija minnkom ser ikollha isem ġdid. FC24, il-logħba tal-futbol li Game Breaker ser ikollu disponibbli fi ftit ta' żmien ieħor fuq diversi pjattaformi tan-Nintendo għal €65 u tal-PlayStation għal €75. Għalhekk nissuġġerilkom tgħaddu fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa Birkirkara u tirriservaw il-kopja tagħkom FC24 biex ma toħorġux mid-diżappuntati għax l-isem veru nbidel imma l-kwalità u l-eċċitament li se toffri din il-logħba ser jibqa' l-istess ta' dejjem. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch.
Merħba l-għura t-tini parti tal-program botta u risposta fejn l-lum għedin nirreġistru għal-gruppi tal-UEFA Champions League, ftit kummenti li daħlulna u koll, kif kanna jafalzon ta' falna ċajta tajba fuq il-grupp, il-famus grupp ġej tal-Juventus, għawnek, fej għed dan il-semmiħ kif kanna jafalzon għed jgħidilna grupp ġej Juventus, iżola famosi Grande Fratello u Netflix, nispera mux supporter tal-Juventus għatiħu għali ċajta zaħja minnaħata da supporter, jida jux supporter tal-Milan, ma nafxek xtuħat ekku krejtinet jiprofja supporter tal-Milan. Ryan Spiteri għat jgħidin li prosi Antonello sellim l Ryan. U grazz tal-u kol għat segwina fuq il-grupp ta' timtijek Napoli ħan itkellmu dal-waqt u kol jitkalleja Falzon jgħid li biddaħ Antonello fil-grupp Easy tawkom massif il-grupp tal-Inter se nitkellmu żjed il-qoddim. Inkomplu niddisku kull gruppi u issa ser immorru għal grupp F fejn ħaraw il-grafika Paris Saint-Germain, Borussia Dortmund, Milan u Newcastle United. Lejtin, inevitabilment se nibda u aħna nitkellmu kważi ta' kull jum f'għaldiri anki offer u naħseb ċara dak li ma rridx li jseħħ. Ħalli nkunu naqra diplomatiċi. Fidejk. L-iktar ħaġa li xtaqt nevida f'din il-Champions League ħara plejer huwa Sandro Tonali. Il-fatt li ħanara Tonali kontrina ħaġa ħaddejjaqni ħafna onestament. Nispera u nitlob li ma jiskurjax, għax ma rix noffendis, għax jena nħobbu ħafna kontadni u nibqa. Ovvjament waqt il-loba, jena kullħat jaff li jena Sandro Tonali dejja mat li huwa l-plejer favorit tiegħi. Anki issa li telaq xorta baqa f'qalbi, ovvjament ħajkun kontrina. Jena minix ngħid li jalla jilab ħażin, assolutament le xogħlu jrid jagħmlu huwa professjonist, eccetera. Però nispera almenu ma jiskurjax. Mill-banda l-oħra, Paris Saint-Germain, no. Paris Saint-Germain kulħadd jaf il-qawwa tagħhom daw. Ex-player ieħor, ex-player ta' Milan u Paris Saint-Germain ukoll. Donnarumma. Ma rridx insemmi l-dollar huma dak li ra l-flus biex telaq, dak li mjerri flok ngħid xi ħaġa oħra. Dak ma semmiex, jiena jiddispeċini għal Tonali, għal Donnarumma ma jiddispeċini xejn. Jalla mmorru nimlewh, ħajkun jaf. Anzi, dak qed nistennieh. Ma jimpurtax. Mela, ħankoplu nitkellmu fuq il-PSG bħala PSG. Dawn eħħew għax kien hemm min qalli, u iwa ma l-PSG naqsu, isgur mela, għax neħħew il-Neymar u l-Messi, mhux hekk naqsu, mhux hekk għax ma ġabu l-ħadd flohom, biss fid-difiża, sorry naf li ħawweġġa, però ħadu skrinja. Daw, li nafu l-Italja, kem kien tajjeb, issa mux bħala biex najja li l-kaqqa xej. Barra Skriniar daw ħadu, muxek, barra Skriniar daw ħadu Lucas Hernandez. Il-ħutlejo ħajkonna l-laħwa kontra xulxin. Storja fi storja. Wara Real Madrid Atletico, però ma nafx jekk għax killab id-derbi titolari tiegħu. Onestament bħalissa ma nafx u ma ċekkjajx, però ser qed niġi fiha, aħna mal-Bayern qatt ma labna kemm innab Teo. Jiġifieri Teo kontra Lucas jisa fejna fien qatt ma saret. Ħassil l-ewwel darba f'logħba uffiċjali ovvjament, jew ħanajdu hekk fiċ-Champions League jieda li ħassil l-ewwel darba issa meta niltaqgħu kontra l-Paris Saint-Germain. Ovvjament San Siro u anka ġewwa Pariġi. Daw ħadu wkoll dak il-plejer Ugarte, jiena rajtu f'ċertu friendlies huwa plejer kapaċissimu u nemmel ħajkun plejer li sentejt li toħra ħanibdew nisimgħu bih bħala wieħed mit-top players. ħadu wkoll players bħal Marco Asensio li kulħadd jaf il-livell tiegħu x'inhu huwa. Jien nemmen li ħadkun jibsa ħafna li ngħaddu minn dal-grupp għax imbagħad hemm ukoll Borussia Dortmund. Borussia Dortmund huwa tim li is-sena l-oħra telef il-lig litteralment ramewh biksuħat tagħhom tilfu l-lig għax dak tagħhom. Ġifri biex inti tkun ħadu lig. Meta għandek fit-tim fil-lega tiegħek lil Bayern Munich ma sax tarmik. Żgur ma tistax tarmik. Ġidan huma 300 żgur ta' livell għoli. Issa, minn hemmhekk biex ngħidu għal minn ħajaddi, PSG nemmel li jirbħu l-grupp. Sewwa, PSG nemmel li jirbħu l-grupp. Issa, it-tieni post ħajkun missielet bejn 300.
Jekk hemm tim favorit li nemmen li għamel ewwel Milan. Jien nemmen li bl-iskwadra li għandna l-Milan għandna biex niġu t-tieni. U anke U biex anke forsi mill-ftit li rajt fuq tilabu, tomx qed tilabu ħażin. le Kapaċi tilabuha. mal-Bologna, la mal-Bologna. U anqas mat-Torino labna żewġ logħbiet tajbin ħafna. Għandna ċertu players li qed jispikkaw, issa ovvjament mhux noqgħod nidħol dwar transfer market u x'ġara u ma ġarax, però ovvjament laqgħet insemmu bil-forsi li jkolli ngħid ċertu affarijiet. Player bħal Christian Pulisic li huwa skart ta' Chelsea, jien ngħidilhom grazzi minn qalbi li Chelsea, kemm għalih, kemm għal Tomori, kemm għal Giroud u anki għal Loftus-Cheek li daw l-erba' l huma kienu skart ta' Chelsea, importanti ngħiduha li erba' skart ta' Chelsea ħadd minnhom ma kien titolar. Magħna ġew erba' titolari. Giroud 34 sena ġimgħana tira paħjar milli jagħmel karriera kollha tiegħu tista' tgħid. Forsi mal-Montpellier kellu l-istess level. Għax la mal-Arsenal qas ma' Chelsea ma kien hekk. Tomori reċa ġimgħa ma' Ingilterra wara ma nafx kemm. Skoprejt ġifieri lejha u kitiblu fi kajjone bentornato il-nazzjonali, bet naf ġifieri ma konx naf onestament. Ġifieri mill-bqija jidher illi għandna skwadra b'saħħitha dis-sena, nemmen illi nistgħu nilagħbuha sew kemm għat-tieni post, mhux ħanajt l-ewwel biex ma nitkessax, però minix ħassena l-oħra sena oħra konna ngħidlek ma niġux it-tieni f'dik grupp li kellna falliment, id-darba min issa ngħidlek. Id-darba se ngħid, nemmen li nistgħu niġu t-tieni. U nemmen li nistgħu ngħaddu. Mark, Borussia Dortmund, kif tiddiskuti t-kansijiet tagħhom? Dortmund enigma. Dortmund jew jagħmlu lek logħba belħuk, jew jagħmlu lek logħba ishom qatt ma labuh fil-vera sens tal-kelma. Nemmen li grupp jibes ħafna, għalija group of death. Il-Paris Saint-Germain vera saħħu, ma xorta ma naraħħom xadhom bil-forza li kienu qabel. U nagħti ċansijiet 25% il-kulħadd. Għax naħseb in-Newcastle ma jridux jarmu, ma? Le, huwa ħajkunu naqa' sorpriża jien. huwa grupp fejn għandek erba' timijiet li kapaċi jagħtu logħba lil kulħadd. Voldiri, qed iġbelek taħseb li qed tagħti 25% ċans il kulħadd Mark, interessanti. Għanedlek għalax, it-timijiet għalija naqab bilanċjati. Forsi vera money-wise il-Paris Saint-Germain b'saħħet inizjat mill-oħrajn. Imma mbagħad kemm huma team-wise. Dejjem kellhom players tajbin, imma qatt il-Paris Saint-Germain ma kienu team. Għax għamlu żmien kieku kienu team bil-players li kellhom ma jirfilhom ħadd. Ibatu bija, ma nafxala ma jibatu bija. Issa nemmen li l-Milan qegħdin skwadra kompatta maqudin, rajnijhom, in-Newcastle qed narawhom u naħseb talmu ħafna mit-telfa tal-Liverpool. Naħseb ħadd iswihom ħafna. U d-Dortmund għandna ma rajni jissu, s'issa dis-sena d-Dortmund qed ibatu naqa'. Ma d-Dortmund joħorġu l-tifel ta' 18-16 sena. Taw bħal-Ajax, tellaw l tfal, sibu tfal tajbin ħafna. U dejjem kienu maqudin, u għalla meta jkollok tim maqud, jaf iġib riżultat. Ipatti għat-teknika, daqqiet, mhux dejjem ta' ġifieri, imma taffetwa. Mela, jidher li hemmhekk tlifna lil Roberto fil-link, ovvjament nistennew li jidħol minn ftit ieħor. Fil-fatt ukoll Roberto qiegħed hawnhekk ħalli ndaħluh ħalli ikun jista' ukoll jgħid tiegħu. Mela, Roberto, kollha sew? Iva kelli problemi fil-connection, ta' skużawni. Ma jimpurtax. Fil-fatt kont għalik biex tinneħu nara sibtiegħek fuq dan il- Jiena naħseb li naqbel ma' Mark li kull tim għandu 25% ċans li jikkwalifika. Għalkemm fuq il-karta ovvjament il-Paris Saint-Germain għandhom l-iktar squadra b'saħħitha. Però ma nemminx li għandhom dak it-teamwork li jagħmel dan it-team wieħed superjuri. Kull sena jbidlu l-coach, jbidlu players, ovvjament neħħew ċertu players li kienu prima donnas u naħseb dik ħatejn ukoll fid-dressing room. Però xettiku ħafna kemm dan it-team jista' jikkwalifika bla problemi.
Il-Milan huma tim li sissa wrew li għandhom potenzjal, ma tilabu futbol tajjeb, naħseb din id-darba transfer market li għamlu kien wieħed maħsub, u ovvjament ġabu players li Pioli xtaq li akkwista fil-formazzjoni tiegħu. Borussia Dortmund huma tim li jiena nissimpatizza magħhom, tim li ovvjament għandu ċertu support li jilagħbu home, tim li mhux faċli tmur hemmhekk u tirkilhom. Għandhom ħafna players żgħażagħ li huma interessanti ħafna. U naħseb li ovvjament kapaċi jagħtu logħba l kulħadd. Ovvjament hemm stennija għal Newcastle wara l-investimenti finanzjari li għamlu fl-aħħar xhur. U ovvjament diġà ħallew il-frott billi nexxilhom jikkwalifikaw għaċ-Champions League wara ħafna snin. Biex wieħed jara wkoll kif dawn ħajfaċċjaw ir-realtà ġdida tagħhom li jikkompetu fl-iktar kompetizzjoni Ewropea prestiġjuża. Jiena u l-inol naħseb li ħajkun grupp bilanċet ħafna, grupp li ovvjament sal-aħħar ġurnata ħajkun wieħed indeċiż dwar li ma timijiet ħajkwalifikaw. Ma nazzarda nsemmi l-ebda tim li ħajkun favorit li jikkwalifika, għax naħseb kull logħba ħajkun fiha storja u kull logħba tista' tmur kull naħa. Ovvjament l-iktar fattur li ħajamel differenza ħatkun il-konsistenza li ħajkollu t-tim fis-sitt logħbiet li ħajlab fil-grupp. U naħseb interessanti wkoll li naraw il-kalendarju kif eventualment se joħroġ, tajjeb ukoll il-kalendarju tal-logħbiet ser joħroġ nhar is-sibt ovvjament malli dan jasal għandna aħna ser intellaw mill-ewwel. Immur nistgħu nitkellmu fuq grupp ieħor li huwa grupp B. Grupp B illi fih għandna l-Sevilla, l-Arsenal, il-PSV Eindhoven u l-tim ta' Milan. Qabel ma nħalli l-mikrofonu fidejn però għandna video ta' madwar minuta u nofs fejn fih il-YouTuber ta' Arsenal. Bench Kembri batilna il-reazzjoni tiegħu għal dan il-grupp għal dan stant nitlobkom biex tisimgħu il-kien qabel ma mbagħad nieħdu naqra l-opinjoni tal-panel fuq dan il-grupp. Il-grupp li fih għandna Sevilla, l-Arsenal, il-PSV Eindhoven, l-Len. Il-mikrofonu issa jmur fidejn Bench Kembri. Għakom Kert, il-YouTuber ta' Arsenal għal-programm Orkama Sportiva. Ma'kom ħanat ir-reazzjoni tiegħi fuq il-polos ta' Champions League għandna kemm rajna. Ħanibda billi ngħid li l-grupp sintendi huwa grupp F fejn għandek PSG, Dortmund, Milan, Newcastle. Dan huwa grupp diffiċli immens, ġifieri ma jista' jiġdu ħadd. Però fl-opinjoni tiegħi it-tieni grupp huwa grupp tagħna, ħanispjega għalfejn. Għandek is-Seville li huma ċ-Champions ta' Europa League tas-sena l-oħra, u għandek il-PSV u l-Lens li huma runners up fil-leagues tagħhom tas-sena l-oħra. Kif ukoll aħna ġejna t-tieni wkoll runners up taħt Manchester City. Importanti fl-opinjoni tiegħi li nirbħu l-home games kollha għax hekk ma tirbaħx il-home games kont tilab man-nar u jaf nagħmluha diffiċli għalina nfusna, speċjalment nilagħbu away ma' dawn it-timijiet. Dawn it-timijiet nistgħu nafu kemm nistgħu jkunu perikolużi, ġifieri jaf itilfu punt li kollok bżonnu biex tgħaddi. All right, on paper nemmen li aħna t-tim favorit, sintendi, ġifieri ma nistgħux ngħidu li maħniex l-iktar tim favorit li ngħaddu. Però kif qed ngħid tajjeb ma nistgħux nagħtu l-mertu li Lens sa l-oħra ġew it-tieni fil-lig u tilfu lig għal punt taħt il-PSG. U PSV ukoll ġew it-tieni tilfu lig għal Feyenoord, ġifieri kif qed ngħid xorta huma tliet timiet li ma sax tarmihom, żgur li ħajagħtu il-mertu tagħhom biex jgħaddu. Però nistennew naraw. Dak kien kollox għal-lejla niltaqgħu magħkom għall-programm li jmiss nhar it-tnejn. Grazzi u lejli tajjeb. Grazzi lilek ukoll Kert ta' dan l-intervent li għamilt f'dan il-programm Kert ukoll jirritorna nhar it-tnejn li ġej għall-programm Mix Zone magħkom. Kan Kert fiduċjuż illi l-Arsenal jistgħu jirbħu l-grupp. Inti taqbel mal-ħabib tagħna? Naqbel 100%, nsellem lil Kert minn hawn, aħna niltaqgħu nhar il-ħadd, konfront dirett.
Eħe, l-Arsenal għalija wieħed mill-aħfef grupp kif inhu ħafif tal-Barcellona kif inhu ħafif tal-Manchester City. Dejjem fl-opinjoni tiegħi. Mill-erba' timijiet f'dal grupp, l-Arsenal huwa l-iktar tim konsistenti bħalissa akkwisti kbar, akkwisti bis-sens li nemmen li l-Arsenal għandhom ikunu fil-qoċċata ta' dan il-grupp għandek is-Seville għaddejjem minn żmien ħażin, ma nafx jiġifieri qegħdin l-aħħar Liga Spanjola għadu jibda l-lig, għadhom kemm rebħu l-Ewropa League is-sena l-oħra neħħew akkwisti importanti u m'għamlux daqshekk akkwisti li jistgħu jirreplacejaw, tista' tgħid li għandhom problemi finanzjarji is-Seville, xi ħaġa li qiegħda fil-medja wkoll. Lens kienu tim sorpriż is-sena l-oħra fil-Liga Franċiża, però nemmen li f'dan il-livell mhux daqshekk ħajkunu ġifieri konsistenti u għandek il-PSV għandu even hekk minister żballu xekk. Eżattament. Il-rajni Nemmen li huma l-akbar teddida l-Arsenal f'dan il-grupp. Naħseb il-PSV Eindhoven huwa l-iktar tim li jista' jagħti challenge lill-Arsenal għall-ewwel post. Mark, nixtieq nieħu naqgħu argument minn għandek rigward appuntu dan il-grupp hekk jogħġbok. U paċenza nirrepeti għax ma fimtix. Mark, il-kummenti tiegħek rigward dan il-grupp ta' Sevilla Arsenal PSV u l-għandek jogħġbok. Nemmen ħafna li l-Arsenal ħajjil fil-vera sens tal-kelma jiġru bil-grupp. Għax naħseb l-Arsenal dejjet timijiet li hemm ma' qudin u bitin ħafna inkomplut. Arteta rnexxielu jaqgħad tim tajjeb ħafna, joġobni jilagħbu s-sistema tal-futbol tagħhom, joġobni l-attitudni tal-plejers. Naħħa ħafna plejers anzjani, talla tim żgħir u bena karattru. Seville nafu li tim qed jixjieħ. Fimni, PSV Eindhoven rajnihom il-bira, nothing special, imma fil-ġurnata tagħhom ituk kedda tajba. Il-Lens naqa enigma. Naħseb tkun ġlieda tajba bejniethom imma naħseb l-aħħar mill-aħħar l-esperjenza tas Seville toħroġ. Tajjeb ħafna. Roberto, l-kummenti tiegħek fuq grupp B hekk jogħġbok. Lejk, jina naħseb li dan ħajkun grupp kemm xejn bilanċjat. Għalkemm ovvjament l-Arsenal on paper jibdew bħala favoriti, però ilhom naqsin minn din il-kompetizzjoni għalkemm għamlu ċertu akkwisti li huma akkwisti tajbin ħafna, però naħseb li xorta waħda u trid jara kif ħajsibu ruhom f'din il-kompetizzjoni. Is-Sevilla għalkemm għandhom ħafna problemi ma dejjem irnexxielhom fl-Ewropa javvanzaw, speċjalment ovvjament nafu kemm saru rinomati fl-Ewropa League u ma rebbieħa tal-istaġun li għadda. PSV jiena nemmen li huwa tim interessanti, għandhom players taħlita, players żgħar, players ta' esperjenza, rajnihom il-bieraħ. Alright, forsi Rangers mhumiex xi opponent ta' livell għoli, però fl-aħħar mill-aħħar timijiet bħal PSV u bħal Lens daw diġà laħqu l-lan tagħhom li jieħdu fiċ-Champions League fil-gruppi biex ovvjament ikollhom ċertu introjtu finanzjarju. Ġifidaw bażikament ma għandhom xejn jitilfu. Allura iktar tagħmilha diffiċli għal timijiet l-oħra biex ovvjament jiksbu l-punti. Il-Lens ovvjament huma tim li wieħed jiskopri x'livell għandu u sa fejn jista' jasal fl-Ewropa. Però jiena nemmel dan ħajkun grupp bilanċjat. Id-dubji li għandi huma dwar l-Arsenal, għalkemm l-Arsenal nerġa' ngħid huma tim li on paper huwa b'saħħtu, però wieħed irid jara kif ħajfaċċjaw ir-realtà Ewropea. Però nemmen li fl-aħħar mill-aħħar ikunu huma wieħed miż-żewġ timijiet li jikkwalifikaw mill-grupp. Tajjeb ħafna, mela, immorru issa għal grupp krem fejn għandna Napoli, Real Madrid, Braga u Union Berlin f'dan il-grupp
illi naħseb għandna kejjer ta' ritorn ukoll sa ċertu punt Clayton, meta tqis illi Napoli Real Madrid inċidentalment kienet sfida wkoll li kienet saret meta Napoli ħadu l-kampjonat fis-86-87 l-ewwel avversarju li kellhom l-istaġun ta' wara fis-87-88 kienu propju Real Madrid li niżlu dak iż-żmien fl-Istadju San Paolo. Barra minn hekk ukoll għandek il-Carlo Ancelotti li se jirritorna ġo Napoli fejn kien għamel żmien bħala coach u ir-ritorn fl-Italja ta' Leonardo Bonucci illi firma b'self mal-Union Berlin ukoll illum jiġifieri Clayton. Għandna għandna diversi stejjer interessanti wkoll fil-grupp C, le? Iva. Kif rajt għanajlek il-verità l ħaġa li għattekket, mela Ancelotti l-ura ġo Napoli. Kienet l-ewwel ħaġa ovvjament li ftakart. Kif qed tfakkarni inti wkoll dak il-play li għadha kif issemmi l-aħħar meta dak huwa ieħor minn dawk li jiena ma nħuħux pjaċir insemmi. Ovvjament għax merċenarju bħalu ftitaw li inti titlaq minn ma' klabb mur ma' klabb ieħor u tgħid li mort ma' dak il-klabb għax kellek il-problemi mentali mhix kelma li tajda. Insomma, jiddispjaċini ngħid li miskin. Tifel. U konfermajna li mhux plejer meta dan is-sentej li għamel jirab mingħajr Papa Chiellini wara kemmu difensur medju, sorry Ġan l-ebda offiża, imma bejn u bejn Maguire nasel il-Maguire. Sajna li Maguire tiġi però bejn u bejn Maguire nasel il-Maguire. Onestament, wara li naqbel miegħek Clayton, naqbel miegħek. Grazzi. Ifimni, intu ma naqblu ma jaraw fil-Maguire fil medjokre personalment. Però nibqa' ngħid li Bonucci medjokri iktar minnu. Bonucci mingħajr Chiellini huwa medjokri iktar minnu. Bonucci huwa plejer għax kellu l-Chiellini. Is-sena li ġimgħana ma kellux il-Chiellini waqa' għal patattu flok ngħid bil-multiple. U dis-sena li Chiellini ma kienx hemm tilef postu. Melija ċara ta' kristall li Bonucci mingħajr Chiellini jsuċċobba minn għall-ikel. Onestament. Jiena minn għall-ikel kif ma nikolx jiena. Dasjek, taqbizli. Għax għandi ġuħ. Bonucci minn għall-Chiellini l-istess ħaġa. M'għandux il-papa fejjed biex għaw. Messa s-sena minn għall-papa m'għandix min jara l-izbali. Dik hija l-verità. Bonucci huwa tiġi ovvjament taqbes il-mara tiegħek kif tisma' xi fuq Bonucci. Nafu li għandha ta' xejn ta' simpatija li Bonucci m'hemmx tagħmelu. Ma naqblux fuq għal-ħaġa. Issa, mela, kif konna din ngħidu? Napoli, Real Madrid, Sporting Braga u Union Berlino. Mela, naraħ li huwa grupp faċli b'rispett kollu żewġ timijiet li għandhom ikaxkru grupp huma Napoli u Real. Issa miserba grupp minnhom jinnemmel ir-Real Madrid. Alla volja dal-aħħar tilfu ċertu players, però Real Madrid ġabu anka players bħal Jude Bellingham, ħadu lura Brian Diaz, nemmel jonqoshom striker għax Joselu ma nemmix li huwa tal-livell ta' Real Madrid. Ma nemmix li jista' jkun player li replaceja bnidem li rebaħ il-ballun ta' bħal Karim Benzema, però xorta nemmen li Real Madrid u Napoli għandhom ikunu l-ewwel tnejn li għaddu bi Sporting Braga. Naħseb li l-Union Berlin narhom ta' Europa League waqt li Sporting Braga ċiriju bye. Veri forsi m'għandhomx attakkanti Real Madrid, demma ma rridux ninsew li fil-fema tiegħi għandhom wieħed mill-aqwa players li jew bħalissa fil-pjaneta tal-futbol qed nirreferi għal Vinicius Junior. Vinicius Junior huwa player enormi. Ara, jien onestament, jiena li għal-aqwa left winger qiegħed magħna. U mhux qed nitkellem hekk għax jew għax huwa tal-Milan, ma jiena li għal jogħġobni immens. Li hawn ma npartu ma ħadd. Naħseb l-uniku player li naħsibha biex inbidlu propju f'dik il-pożizzjoni huwa Vinicius Junior. U Mbappé. Għal-bqija li jista' jiġi min jiġi l-ebda player ma jimpressjona li daqshom. Issa mill-banda l-oħra, Bellingham bidder qed isir in Ukraine magħhom daw, għax dan letteralment tira fuq quddiem jiskurja f'kull logħba s'issa almenu u Ancelotti trasforma f'qisu bħala sekonda punta. Ta' ngħidu hekk. Però Ancelotti nafu li huwa coach kbir u
jaf idawwar l-aqwa pedini. Ir-Real Madrid rajnihom ma jixtru lil ħadda u jibqgħu bl-istess 11, forsi jbidlu plejlem u l-iktar fuq il-bank u jibqgħu speċjalment fiċ-Champions League jibqgħu dejjem javvanzaw. Jiġifieri nemmen li jaqqas kieku ġew fil-grupp tal-mewt ir-Real Madrid. Qas niftakar meta l-aħħar kienet li Real Madrid ma ddewx mill-grupp. Ma nafx forsi taf inti tkun għax inti naf li għandek ċertu memorja, però jien ma niftakarx darba Real Madrid ma ddewx mill-grupp. Le, ma jidrilix li Real Madrid qatt baqgħu l-art minn gruppi. Kellhom gruppi tqal. Ovvjament huma dejjem ikunu pot 1 jew pot 2 bil-fors, għax daw jew jirbħu l-lig jew hekk ma jirbħux il-lig. Naw, ħadu 14 il-Champions League. Għal ma jkunux pot 1 jew pot 2 fejn idhom ikunu pot 4 flok il-Newcastle, jew pot 3 flok il-Milan, jew flok il-Lazio. Ġifieri ċertissimu illi dejjem ikunu pot 1 u pot 2, però ma niftakarhomx darba illi ma ddewx mill-grupp. Mart, Union Berlin, realtà ġdida tal-futbol Ġermaniż għall-ewwel darba fil-UEFA Champions League. Issa joffri dan it-tim lil din il-kompetizzjoni. Union Berlin huwa tim jilagħbu għal spiritu kbir, speċjalità kbira m'hemmx, imma s-sabiħa tagħhom hi li jilagħbu s-sistema tal-futbol Ġermaniż l-antika. Center forward b'saħħtu quddiem, futbol dirett, m'hemmx ħafna kummedji, ma taraħħomx jilagħbu dak il-futbol tik-tak ta' wara u ħafna fancy play. Jiena ma naħsibx li għandhom l-esperjenza biex jaslu, imma għandi fiduċja li għattu sorpriża. Sewwa wis. Li l-Naplu jkidduhom sewwa t-tieni post. Sewwa wis. Mela, Roberto, l-ewwel nett ma nafx x'tinreplika lil Clayton fuq il-veloċ sħiħ li tal-Bonucci, jew forsi tidsaħħaħ l-argument tiegħek. It-tieni, ovvjament ukoll il-kumment tiegħek fuq grupp ċer. Kulħadd huwa għandu dritt tal-opinjoni tiegħu, jiġifieri nirrispetta l-opinjoni ta' Clayton. Bonucci mhux xi plejer favorit tiegħi, jiena mindu kien iddeċida li jitla' u jitkellem apertament ġara u ma ġarax ġewwa Cardiff u all the story tlift ħafna mir-rispett leħ, però ovvjament ma nistax niġħad is-servizz li tal-Juventus matul dan l-aħħar snin. Issa jekk hux difensur medju, jekk hux ħabba Chiellini, dak kulħadd għandu l-opinjoni tiegħu, jiġifieri li hu żgur huwa li fl-aħħar snin naqqas ħafna mir-rendiment tiegħu. Kemm għall-fatturi kalċistiċi u kemm għall-fatturi wkoll fiżiċi li tajjeb infakru dan għandu 36 sena llum il-ġurnata, ġifieri però kulħadd għandu dik l-opinjoni tiegħu, jiena nirrispetta l-opinjoni ta' kulħadd. Fuq dal-grupp jiena naħseb li Napoli u Real Madrid jibdew kollha favoriti, m'hemmx dubju dwar dan il-fatt, iż-żewġ timijiet l-oħra bħalma semmejt il-PSV. Daw il-fatt li daħlu fil-grupp ta' Champions League diġà li huwa achievement kbir. Ovvjament mhux ħajkollhom xejn jitilfu. Naħseb li forsi Union Berlin ħajkunu t-tielet tim f'dan il-grupp. Ovvjament it-tnejn li huma mbagħad ħajsfidaw il-xulxin li ma minnhom jidħol fl-Europa League eventwalment. Però naħseb li Union Berlin kapaċi jiksbu t-tielet post. Però naħseb Real Madrid jibdew il-favoriti li jirbħu l-grupp u Napoli jikkwalifikaw bit-tieni post. Sewwa wis, mela, immorru għall-aħħar blok ta' riklami kif nidħlu lura tfadlilna il-parti tattika ta' Roberto, għandna wkoll xi kummenti illi daħlulna wkoll l-aħħar 3 gruppi ta' din l-UEFA Champions League li se nkollna din is-sena. Volderi għatfadlilna ħafna kien ngħid, ma issa 3 minuti break kull ħadd imur jieħu naqra tazz-ilma mbagħad nidħlu għall-aħħar parti tal-programm. Omana.
Nisdim tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sburija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Dilettanti tal-futbol, reġa' wasal dak iż-żmien tas-sena u din is-sena ser ikollna novità importanti hekk fil-logħba tant mistennija minnkom ser ikollha isem ġdid. FC24, il-logħba tal-futbol li Game Breaker ser ikollu disponibbli fi ftit ta' żmien ieħor fuq diversi pjattaformi tan-Nintendo għal €65 u tal-PlayStation għal €75. Għalhekk nissuġġerulkom tgħaddu fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa bil-Kirkara u tirriservaw il-kopja tagħkom l-FC24 biex ma toħorġux mid-diżappuntati għax l-isem veru nbidel imma l-kwalità u l-eċċitament li se toffri din il-logħba ser jibqa' l-istess ta' dejjem. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Merħba lura t-tielet parti tal-programm Botta u Risposta fejn il-lejla flimkien ma' l-missier residenti Roberto De Brincat, Mark McIlles, kontarju ta' Bayern Munich u żewġ YouTubers minn tagħna tal-Kamra Sportiva, Juan Ferrer ta' Manchester United u Clayton it-tomba żammit ta' Milan il-lejla qed niddiskutu nirreaġixxu il-Polots tal-UEFA Champions League. Għandna wkoll xi kummenti li daħħulna u li wkoll ħanfralkom. Itkellem Fanzon, gruppi besal Milan, samorru tajjeb fuq il-Gate Money, mbagħad wieġeb il-Mark fejn għallu Borussia Dortmund minn Bellingham differenti ħafna. Frederick Police għadda kumment biex għal Clayton għax ma saqsejni xi bissu mbagħad ovvjament Clayton qed kellu bżonn jilgħadu fuq dan kumment bissa fil-Merkel Mutiċiċ li qed jaqbel miegħu fej għallu nemmen. Għafek wahda, xġara ma fimx il-komment. Lax Fredrik, meta kont jgħet tamil dak il-brit kaskira fuq Bonucci, Fredrik Police għallek biex tasal għal-punt, imma fil-realtà għal-punt wasalt u. Jina wasalt għal-punt, dak li għattu għakollu minnu daw l-affaritu ma dokumentati minnu stess. U jiftaħar illi kellu problemi mentali meta ġemmaħna, sa' ma jafx kien, ma nafx najtien, skużani, ma. Ek għalu għak najtien, et nirrapporta il-diskors tal-Leonardo Bonucci. Naħseb nistaw koll konfermaħ dan li għatjajdilna u koll għandek Clayton. Biss Clayton, sibtu koll il-Melkin Buttigieg li għat jaqbel miegħek illi jemmen li tistaw taslu t-tini fil-grupp. Ifimni, miex faċli, sewa, mux pas-sena l-oħra nerġa' ngħidha, sena l-oħra pretendejt li niġu t-tieni, ma pretendejtx li s-Salzburg jew inkella Dinamo Zagabria ħaj jiġu qabilna. Din is-sena minix nippretendi li niġu qabel id-Dortmund jew niġu qabel il-Newcastle. Nemmen li niġu qabel il-Newcastle il-Newcastle għandhom 4-5 players ta' level, però nemmen li għadhom daqsxejn lura. Ovvjament l-ikbar player ta' level għalija u Sandro Tonali, ma dik insomma għandix fejn idħol fuqha. U Borussia Dortmund huma għad ma jibsa, però nemmen li nistgħu nilagħbu Issa, jiena mhux qed ngħid ħaniġu t-tieni,
Għax issa nistenna li jkun hemm xi nies li jekk ma ngħaddux migrobi basta bħallajt li tiġu tieni, jien minix qed ngħidlek. Jien qed ngħid għandna fejn nistgħu naslu t-tieni. Però min hemm qal ngħaddu dik imbagħad il-ground li jitkellem mhux hekk. 100%. Roberto, immorru naqra l-punt tattiku ta' din il-UEFA Champions League? Taħseb? Iva, mela. Fidejk. Mela. Din il-kompetizzjoni ovvjament hija kif qed l-ewwel hija l-iktar waħda prestiġjuża fl-ambitu Ewropew. Għandna timijiet rinomati, timijiet li għandhom storja. Semmejna kemm il-Champions League rebħu Real Madrid, għandna il-Clayton li jżomm mal-Milan li huwa tim li kiseb suċċess kbir din il-kompetizzjoni. Bayern Munich, Manchester United, u għanna bosta timijiet oħra, Manchester City rebbieħa tal-istaġun li għadda. Ovvjament, mill-aspett tattiku u tekniku, wieħed jara kull tim li għandu il-filosofija tiegħu, il-filosofija tattika tiegħu, il-filosofija tal-logħob. U ħajkun fattur interessanti nemmen li xi stil tal-logħob ħajlabu t-timijiet. Ovvjament, bħal grupp bħal dak tal-Milan, wieħed jistenna lobijiet li forsi jkunu iktar tattiċi, lobijiet li jkunu iktar magħluqa, forsi jiġu deċiżi b'episodju li huwa normali fil-logħba tal-futbol. Però jiena bħalma semmejt anke meta ddiskutejna l-kampjonat Ingliż. Ovvjament jien affaxxina ruħi bl-istil tal-logħob li jilagħbu Manchester City. U naħseb li anke hekk fl-Ewropa għalkemm Manchester City m'għandhomx l-istorja li għandhom timijiet bħal Real Madrid u Milan. Però naħseb anke bl-akkwisti li għamlu dis-sena komplew isaħħu t-tim għalkemm tilfu pedin importanti wkoll li forsi anke kaġun tal-Italja għandhom. Però naħseb li l-istil tal-logħob li għandhom Manchester City għandu jkun wieħed li timijiet oħra għandhom jippruvaw jadattaw f'din il-kompetizzjoni. Għalkemm nerġa' nisħaq li din hija kompetizzjoni ovvjament prestiġjuża ħafna, kull klabb jixtieq jasal sal-aħħar għaliha. Il-klabb li nżomm jien din is-sena ovvjament mhux ħajwasal fiċ-Champions League, tafu kemm hemm ossessjoni biex xi darba tintrebaħ iċ-Champions League u naħseb timijiet anke bħal Bayern Munich pereżempju li ovvjament ħadu l-Hurricane u kull sena jagħmlu akkwisti maħsuba. Naħseb li ħajkunu timijiet li jistgħu joffru sfida l-Manchester City flimkien ma' Real Madrid. Għandi dubbi dwar il-Barcellona, ħankun onest. Però naħseb li dawn it-timijiet fl-aħħar mill-aħħar jistgħu jkunu dawk li jagħmlu sal-aħħar fażi ta' din il-kompetizzjoni. Però all in all naħseb li għandna nistennew spettaklu ta' futbol, spettaklu li ovvjament ikun wieħed li iżommna moħħli ma' set ta' televiżjoni. Nistennew naraw logħob sabiħ, ħafna goals, anke forsi xi aspetti tattiċi li jissorprendu minn dak li jkun. Ovvjament jiena nistenna li jkollna kompetizzjoni mill-isbaħ u nawgura ovvjament li l-aqwa tim eventwalment jispiċċa r-rebbieħ ta' Champions League. Grazzi Roberto, wkoll tal-punt tattiku niġu titkellmu issa mal-mistidda tagħna fuq grupp H. Qabel xejn nixtieq nikkjarifika kumment il-qal hawnhekk il-Kalleja Falzon, il-Feyenoord qegħdin kienu furna wieħed għalik huma Champions tal-Olanda u urna wieħed kienet tkun posta mir-rebbieħ tal-UEFA Champions League, UEFA Europa League u Champions tal-iktar 6 kompetizzjonijiet kampjonati domestiċi li għandhom kategorja. Kienu Spanja, Germania, Italja, l-Olanda, il-Portugal u Franza. Nispera li bdin ukoll jarifikajt ftit il-ratu l-2000 Feyenoord kienu furna wieħed kif. Insellem ukoll Stephen Saliba, Robert Buzutti, Clomer Brinkat, Kevin Patch u Xar Zammit illu wkoll qegħdin isegwu dan il-programm. Grupp H. Barcellona, Porto, Shakhtar Donetsk u Royal Antwerp. Lejtin, il-favoriti jidru Barcellona u Porto. 100%. 100%. Barcellona għandhom jirpu dan il-grupp bla problemi. Royal Antwerp huwa tim debuttant, nistgħu ngħidu li fuq il-karta huwa
dak l-Italjan jgħidulu skwadra cuscinetto li qegħdin hemmhekk biex jippruvaw jikkonkwistaw punti żgħar. Shakhtar Donetsk oramai m'għadhomx it-tim li kienu. Kien hemm żmien fejn Shakhtar Donetsk kien jagħtu ħanajdu hekk. Kienet daqqa ta' ħarta l kulħadd li tmur tilab kontra Shakhtar Donetsk, speċjalment meta tmur tilab id-Donbass Arena ta' Donetsk, ovvjament din ma tix teżistilhom, grazzi għal dak kollu l-inqala kulħadd jaf. U Shakhtar Donetsk qasbis jilagħbu jekk min isir żball ma jilagħbu ġol Ukrajina daw, ġifieri. Fil-fatt fil-Polonja jidher li qed jintlabu tagħhom. Ġifieri inti bażikament qasbis qed tmur tilab ġol pajjiżhom. Il-banda l-oħra għandek il-Porto li aħna nafu biżejjed kemm huwa tim b'saħħtu, però xorta nemmen li mhux tal-livell ta' Barcellona. Li nispera biss issa ħanejda biex inkun qed mhux binsemmi xi ħaġa ta' transfer market, imma nispera l-Elman ikollhom il-medji ta' Remi li ma jkunx għadhom magħhom. Infatti Clover Brinkat staqsi fuqha Fuq ta' Remi. il-kwistjoni. Biss Mux ħafna fuqha ħansemmi xi ħaġa sajra la semma Clorino ninsemmillu dejjem il-Clorino. Ħan irrispondi malajr ovvjament. Hija sitwazzjoni bħal qed nassoċja ħafna mal-każ ta' Samardzic. Samardzic ovvjament u l-każ tal-Inter. Bid-differenza, skużani, bid-differenza li dan mhux missieru, dan ta' Remi l-ewwel ftehmu kollox si jagħmel l-Inter, mal-Inter, si jagħmel Porto, si jagħmel plejer kollox ċert, eċċetra, l-bieraħ kellu jingħalaq bla bla. F'daqqa waħda bira flaxija l-email li battu l-Milan bi proposta uffiċjali ġiet lura fejn daw talbu iktar flus, talbu iktar kummissjonijiet, u l-Milan ovvjament ma ċċettawx. Għandi prova ċara illi Giuseppe Fullani, Geoffrey Moncada u anke Andrea Dottavio dal-lejl sal-4 ta' filgħodu kienu għadhom Casa Milan jippruvaw jirranġaw di situazzjoni. Provi ġifri uffiċjali daw li qed nitkellem fuqhom. Sissa jidher li għadhom ma rranġawx, l-ewwel qalu li jista' jkun li jaqgħu viċin ħafna li jaqgħu, sa reġgħu qalu li reġgħu iltaqgħu, però jidher li hemm din Darja Ben-Rama qatt ma smajt daqsna f'ngħidu isimha onestament li daħlet bħala medjatriċi u meddera flok kienet medjatriċi din kisret kull ma kien hemm għax fil-li kien Jorge Mendes u fil-li daħlet di u insomma. Onestament ma nafx se jiġri għada fit-8 ta' flaxija jagħlaq il-merkato li hu żgur li naħħejna lil Colombo ħajjiġi żgur attakkant. Issa hekk hux ħajkun ta' Remi jew hux se jkun iċċomba ma nafx. Għax ċempluri anke li ma jnet naħsibha. Parentesi żejra fuq il-trasferimenti waqt il-waqfa internazzjonali ser ikollna 3 programmi prattikament li jkopru suq ta' trasferimenti tal-isports prinċipali li nsegwu ma' fuq hekk inkellmukom iżjed il-qudiem. Grupp Roberto, inti bdejt issemmi d-dubji li għandek fuq il-Barcellona. Tista' forsi telaboralna ftitek jogħġbok? Jena id-dubbi li għandi fuq il-Barcellona, ovvjament fl-aħħar snin ma rajtomx li huma l-Barcellona li konna ndolli jinbihom qabel, anka minħabba l-problemi finanzjarji li għandhom, jiġifieri però ovvjament ċerta waħda jibqgħu importanti fil-kompetizzjoni u anka fil-Lig Spanjol. Però wieħed irid jara ovvjament anka l-plejers li qed jakkwistaw, neħħew il-Ansu Fati li jiena plejer li jogħġobni ħafna, plejer żagħżugħ. Mhux ħanajdlek il-Barcellona mhumiex tim saħħithom, però għandi dubji tiegħi kemm ħajrnexxielhom jaslu sal-aħħar fażijiet tal-kompetizzjoni, però m'għandix dubju li mill-grupp jikkwalifikaw. Mela, immorru għal grupp fejn għandna il-Manchester City, Red Bull Leipzig, Stilla Ħamra Belgrad u il-Young Boys. Mark, Red Bull Leipzig, kemm taħseb illi se jerġgħu jilagħbu mal-Manchester City naf li milux ukoll ta' żewġ timijiet iltaqgħu din is-sena. Leipzig taħseb li għandhom jgħaddu bit-tieni? Xewsi ħafna li l-Leipzig jiġu t-tieni, ħajjagħtu kedda l-kulħadd. Ma naħsibx li ħajjiġru b'kulħadd. Ma naħseb tattikament u teknikament huma aħjar mill-oħrajn. Għandek is-City m'hemmx għalfejn issemmihom, naħseb is-City klassi għalihom.
x'naqbad ngħidlek, il-Leipzig nemmen ħafna fihom. Sewa biss, John, dik il-mawra ġo Belgrad li tista' tkun ta' problema l kulħadd. Nafu kemm huma passjonali u iżjed il-partitarji tal-Mistilla ħadra. Mela, jekk aħna għandna l-Galatasaray perikolużi bħala support, naqblu l-kol flimkien l-City għandhom il-Belgrad. Il-Belgrad huwa tim li ovvjament għandu history fil-Champions League, ovvjament naqqas fil-kwalità tal-players, però ġo Belgrad, ġo Serbja, City għawieħ tkun diffiċli, Issa ovvjament irridu naraw il-konsistenza tal-Manchester City dan l-istaġun. Jiena nemmen li s-City mingħajr Gundogan mhumiex l-istess City li rajna s-sena l-oħra li fil-verità ħadu 3 tazzi. Jiena li Gundogan kien wieħed mill-plejers prinċipali li permezz tiegħu ħadu treble. Nistennew naraw ħadu l-Kovacic f'dik il-pożizzjoni ma rridx nitkellem fuq transfers, però mill-ftit li rajt fil-kampjonat nemmen li s-City tas-sena l-oħra kienu s-City aħjar, ovvjament on paper nerġa' ngħid fil-grupp tagħhom jiena li personali għandhom jieħdu l-grupp bla telfa. Kurzità wkoll minn ħadak jitkellejja Falzon qed jgħidilna mid-dressing room sal-pitch tal-Maracanã ta' Belgrad smajt li hemm minuta u nofs. Voldiri, ma nixtieqx nimmaġina tmur tilab away Roberto ġol Maracanã, kif inti bħala coach? Trid tmur tilab hemmhekk, kif tittakilja? Fimni, tajjeb jinfakkar li ovvjament da nitkellmu fuq livell professjonali, ġifieri il-players huma mdorrin jilagħbu taħt pressjoni, huma mdorrin jilagħbu ikollhom 3 kwarti mill-istadium kontrihom. Ovvjament, Galatasaray, Red Star Belgrade huma stadiums li joffru ċertu sensazzjoni, joffru ċertu emozzjoni, però fl-aħħar mill-aħħar naħseb il-kwalità fil-skwadra ta' Manchester City, ovvjament tmur oltre is-support li jista' jkun hemm kontrihom, ġifieri ma naħsibx li ħadkun problema lihom għax ikun hemm il-Maracanã li jkun mimli u kif jgħidu t-Taljani jkun qisu bolġa ta' support. Però fl-aħħar mill-aħħar kif qed l-ewwel dawn huma players professjonali huma mdorrijin f'dal-ambjent l-Ingilterra nafu s-support li jkun hemm fuq stadium. U ma nemminx li ħajkun fattur li jista' jaffettwa Manchester City. Tajjeb wisq, mela, kellimna fuq 7 gruppi jonqos grupp ieħor illi huwa grupp B. Benfica, Inter, Red Bull Salzburg u Real Sociedad. U bil-permess tal-panel ħanuħu naqra l-kelma jiena innifli ftit il-kappell ta' ġurnalist prezentatur u nilbes għal 5 sekondi il-kappell ta' YouTuber interista u inevitabilment għal darba mrixt minn polz ta' grupp ta' Champions League bid bissima kbira għaliex għal darba l-interġetna tajba u ġejna fi grupp fej suppost m'għandniex problemi biex nikkwalifikaw. Qed ngħid suppost il-għaliex il-Benfica huma x'inhuma ma' Champions tal-Portugal u xorta trid tirrispettom. Personalment dik it-trasfer ta' illi n-nerazzurri irridu nagħmlu ġo San Sebastian taf tkun perikoluża kif John jista' forsi jikkonferma minn meta Real Sociedad labu ma' Manchester United. Salzburg ma jinkwitawniex. Labda kemm il-darba kontrihom fl-bit taħbiberija u dejjem ħriġna fuq in-naħa rebbieħa. Voldiri ma rridx nidher arroganti, imma nippretendi illi għandna nirbħu bl-skwadra tal-Inter li hemm bħalissa għandna nirbħu l-grupp possibilment inkarrozza. Imma ovvjament logħba trid tintlab
irridu naraw il-fixtures kif se noħorġu u rridu naraw ukoll dawn il-fixtures kif se jmissu mal-logħbiet tal-kampjonat. Imma għal darba ħanejdu hekk. Ma nistax ingerger minn dan il-grupp. Mela, nara il-parentesi jiena u nerġa' nilbes il-kappell tal-preżentatur plejtin. Nixtieq nħu kelma minn għandek fuq grupp D. Il-kummenti Jien għandi. Ija. Sorry ma ngħidlek il-verità. Ja, u kont nirċiev il-messaġġ fuq xogħol ma ġara xejn. Ifhimni kif qed tgħid inti huwa grupp li intom daw is-Salzburg labtu friendly magħhom u Malta u friendly issa ferbaħtu bla problemi u semmejnihom propju ftit tal-ġranet ilu meta tkellimna fuqhom. Il-Benfica lajtuhom diġà s-sena l-oħra huma tim tajjeb però barra li tilfu Lenzo Fernandez Jannar issa komplew jitilfu Gonzalo Ramos, fortunatament Gonzalo Ramos neħħuh minn tagħhom u bellaw lilna. Ġew il-PSG ovvjament il-PSG fil-grupp tagħna. Però ħadu lura l-Angel Di Maria illi għandu l-età però huwa plejer kapaċissimo. Plejer li s-sena l-oħra mal-Juventus ma tax il-100% tiegħu derċar li ma kienx interessah li jagħmel xogħlu mal-Juventus, però mal-Benfica diġà qed juri u xorta kellu logħbiet tajbin ħafna anke s-sena l-oħra. Però anke mal-Benfica qegħdu juri ċertu livell qawwi. Però sija l-Benfica, sija s-Salzburg fakkarni min kien it-tim ieħor. Sociedad. Tisma' kumment finanġat fuq Sociedad. Sociedad li nemmen li jistgħu jiġu t-tieni, fil-verità. F'dan il-grupp nemmen li Real Sociedad għandhom opportunità li jiġu t-tieni. Il-Salzburg neħħew il-Noah Okafor li ġi magħna u neħħew anke l-Xesko li mar ma' Leipzig, ovvjament is-sortu storja kollha minn dawk biex imbagħad imorru mal-Leipzig qabel jimmuvjaw ma' klabs oħrajn. Ma nafx hekk neħħew xi xagħat ieħor onestament, għax insegwi il-transfer market tagħhom dawn naf żgur, però kif qed inti l-Inter għandhom jgħaddu minn dan il-grupp mingħajr problemi ta' xejn. Skont il-mara tiegħi ħanajda biex inkun għadta ħajgħaddu mill-grupp biex kapaċi ma ħajkunu qegħdin jilagħbu ma' Ħalsafi. Dak kien il-kumment tal-mara. Stat kollu lejn in-nista Ħalsafi li qegħdin jisimgħuna, biex nkunu ċari għax nevitaw il-ċilq diplomatiċi. Ħalsafi ma tarax għandek bibtijaj minn Ħalsafi, ma bħala tim tal-futbol għandhom Ħalsafi. Ma jidrilx li għandhom timijiet. Allora sewa, mela bħala mhux offiża li Ħalsafi futbol klab li ma jeżistix. Ma insomma, plan, mawna ta' daw ta' Real Sociedad. Inti tista' tgħidilna l-faħda isjed fuq tista' tkun diffiċli. Mhux biss l-Inter, anke l-Benfica u Red Bull Salzburg. Fimni, s-Soċjedat is-sena l-oħra konna gruppi tal-Ewropa League magħhom huma rebħuh il-grupp, jiġifieri rebħunna fuq Old Trafford. Urbaħnilhom away, però goal leverage ħadu huma l-grupp kienu, jiġifieri s-Soċjedat. Dis-sena tilfu David Silva sfortunatament, plejer tinżalu l-kappell, plejer li lab mar-rivali tal-United mal-Manchester City fej qabel ma' Valencia u mbagħad ma' Manchester City fej kellu karriera mill-aqwa. Dis-sena sfortunatament kien l-estallo PCL u 3-37 spiċċa biex jirtira sfortunatament. Jiena li telfa t-tim tas-Soċjedat u telfa għas-segwaċi tal-futbol. L-Inter ħanżid xi ħaġa żgħira miegħek naħseb li huma konsistenti ħafna bħalissa. Jiena li għat-top 3 tal-Italja din is-sena ma nafx taqblux miegħi huma Napoli, Inter u Milan. Jiena li għal-kampjonat xi ħadd minnhom it-tlieta. Ma nagħmilx il-Juventus għalissa. Imma fuq is-serja nitkellmu żied il-qudiem. Nitkellmu aktar il-qudiem kampanja akkwisti u finanzjarjament naħseb li l-aqwa tliet klass fl-Italja huma Napoli, l-Inter u l-Milan. Jiena li qed l-Italja huma qegħdin fl-istess livell. Law Clayton u inti ma nafx taqblux miegħi it-timijiet ta' wara mbagħad livell ieħor. Il-Benfica ovvjament tim li dejjem itella tfal, dejjem itella l-istilel. Semmejna klabs bħala Ajax u jiġifieri Borussia Dortmund, Leipzig kollha jtellaw it-talenti u anke tista' tgħid Benfica jagħmlu profitti kbar mit-talenti tagħhom. Nemmen li l-Inter ħadd tkunu rebħa tal-grupp u nemmen li t-taqtija ħadd tkun bejn is-Soċjedat u l-Benfica finalment nażel lill-Benfica.
Roberto, kumment finali fuq grupp dejek joġbok. Jena għal-kem rajtek bit-bissi ma xorta kif jgħidu l-Ingliżi I wouldn't count your chickens, ġifiri kemm il-Benfica u kemm is-Sosjedad huma żewġ timijiet li ma tix tafdhom. Is-sena l-oħra l-Benfica kienu fil-grupp magħna, kien hemm il-PSG magħna, tafu x'għamlu fil-grupp. Ovvjament żbaljaw fiż-żewġ logħbiet li labu kontra Inter iktar qudiem fil-kompetizzjoni, però mhumiex tim faċli, ġifieri kemm huma u kemm is-Sosjedad naħseb it-tnejn ħajatu sfida lill-Inter, fuq il-karta l-Inter jibdew favoriti, però naħseb li jaf ikun hemm bilanċ f'dan il-grupp apparti, ovvjament il-tim Awstrijak li bħalma semma Clayton nefħew xi plejers u ovvjament iddajfu mill-istaġun li għadda, però naħseb li l-Inter għandhom jikkwalifikaw, jekk ma jikkwalifikawx dis-sena naħseb ikun veru falliment kalċistu jekk ma jikkwalifikawx minn dal-grupp, però ma tistax tgħid x'ħajġri, onestament. Bħala supporter Juventin ovvjament għandi xewqa tiegħi, però mhux ħanamilhom pubbliċi. Smet il-voletta tibqa' fil-ground ovvjament naħseb li kulħadd hawnhekk għandu timijiet li jixtieq li jikkwalifikaw li jixtieq li jidolqu Volderi. Kulħadd Roberto għandek id-dritt ukoll bir-raġun tas-supporter. Qabel ma nagħlqu, mingħand il-panel fuq min taħsbu li jista' jagħmilha għall-finali. Ġan, ibda inti Ġan, Mark, wara Mark iċ-ċomba, Roberto, sunarajiet. Mela, jien fl-opinjoni tiegħi jekk ikolli nażel żewġ timijiet għall-finali nażel lil-Real Madrid u lil Paris Saint-Germain. Mark? Jien nemmen ħafna li dis-sena l-Bayern ikunu hemm. Frożontus forsi, ma nafx, nemmen li ħankunu hemm. U nemmen ukoll li anke s-City ikunu hemm. Pwis, ċomba. Dak ir-Real. Qabel ma nisfaċċu Tran, United, sifej taħseb jistgħu taslu. United quarterfinals stuff. Ok, mela, Clayton, men taħseb li huma l-favoriti u safej taħseb jistgħu jaslu Milan? Mela, jiena li għal-favoriti huma nejħan semmi tnej li nemmen li jekk ma jiltaqgħux jaslu sal-finali. Manchester City Bayern Munich. Jiena li nemmen li fuq il-karta huma l-iktar tnej kwotati. U jekk ikolli nsemmi żewġ timijiet oħra li jistgħu jkunu ta' periklu għalihom huma Real Madrid u Barcellona. Dis-sena nemmen li l-Barcellona xtraw fejn kien hemm bżonn u tejbu ħafna tim. Huma ġa kellhom tim sewwa, però xtraw plejers is-sena l-oħra li ma kinux funzjonali għal Xavi. Di-darba Xavi xtara plejers li ritu. U jien nemmen li meta coach ikun irid il-plejers u l-affarijiet ikunu differenti. Aħna minn naħa tagħna jekk irnexxielna ngħaddu minn dan il-grupp tal-mewt għax naħseb li huwa għall-grupp tagħna fuq il-karta dejjem nemmen li għandna possibilità li nibqgħu navvanzaw, ovvjament skont ma minn tiġi. Għax da jekk niġu t-tieni u niġu mas-City mod. Però jekk niġu t-tieni, niġu mal-Feyenoord pereżempju, ma' mod ieħor. Jekk niġu l-ewwel u niġu mar-Real Madrid, forsi pereżempju Napoli Liverpool grupp, huwa mod. Imma jekk niġu l-ewwel u niġu kontra naf il-Benfica li għaddu mill-grupp tagħkom huwa differenti. Ġifieri, onestament, jien nemmen li l-objettiv tagħna huwa jibes immens, però jrid ikun li ngħaddu l-grupp. Minn hemmhekk imbagħad naraw. Nemmen li jekk nibqgħu nilagħbu l-lob li għamilna s-sena l-oħra, kapaċi li naslu l-qudiem. Issa minix neħ noħduha sewwa għax minn hemm noħduha mqabża. Però nemmen li jekk nilagħbu l-lob li qed nuru li nistgħu nagħmlu għandna opportunità li navvanzaw sewwa fiha. Roberto, kien affarijiet, ma qiegħed nara wkoll forsi mufflers tal-Bayern naħseb ma nafx jekk intix qiegħed xi kollegament dirett minn fejn tkunu miġburin is-supporters tal-Bayern. Għalissa nista' ngħidlek li għandna minn kollox, għandna supporter tal-Inter Silvio.
Sieħbek Silvio, għara. Sejjellu sil, tal-Inter bħalek dak. Ta' sieħbek Roberto mal-Juventus. Tajjeb, wis. Xallu ħafna għalik, ħafna jafu. Il-Barman United da' miegħek ġan. Nirringrazzjakom ukoll. Nirringrazzjakom ukoll tal-li l-lejla qed issegwuna min-naħa l-oħra Glejtin. Jiena ukoll taqt inselli għal ħabib komuni li jiena u inti għandna illi jiena wkoll anke nsegwi b'mod regolari nirreferi għal ħabib tagħna l-Milanista Maltese. X'għandek x'tgħidilna fuqu? Ifimni, jiena napprezza l-fatt li tittini l-opportunità nitkellem fuq il-YouTube channel tiegħi, il-Milanista Maltese, u ovvjament jiena stess bid-differenza li ma nitkellimx bil-Malti imma bil-lingwa Taljana. Jiena nagħmel videos wara kull partita tal-Milan fejn niddiskuti il-partita b'mod dettaljat x'ikun ġara bil-lingwa Taljana, nagħmel anke l-paġelle tiegħi personali ma jkunu taħat sempliċement kif naħsibha jien, kien nitkellem fuq transfer market u hekk min jixtieq n-nies li qed isegwuna għandhom aptit li jibqgħu jisimgħu leħni jitlu ftit fuq YouTube u jagħmlu li subscribe għal Milanista Maltese tkun qed intejnuni ovvjament biex inkompli nkabbar ftit iċ-channel għax bil-mod wasalna biċin 300 subscriber bil-mod dilajn. Ovvjament il-ħedġ il-supporters kollha tal-Milan biex jinsegwu l-Clayton waqt il-programmi tagħna ta' Mixzone isegwu wkoll fuq il-channel tal-Milanista Maltese fejn ukoll hemmhekk forsi iktar jidħol f'dettall fejn jidħol Milan. Roberto, l-professjoni tiegħek għalli wkoll. Jina 300 nara li jistaw jagħmlu wasal aħħar naqbel ma' Clayton fuq Bayern Munich u Manchester City, ovvjament wieħed ma jistax jeskludi r-Real Madrid. Jiddependi ovvjament x'ħajġri fil-gruppi, kif ħajtilgħu il-Polozz ovvjament fir-rounds li jmiss, però naħseb daw 300 fuq il-karta jibdew bħal l-iktar timijiet b'saħħithom l-iktar timijiet favoriti li jistgħu jilħqu l-kompetizzjoni. Mela, jiena Bayern Munich nagħmel li hemm ikunu Manchester City u l-Ispanjoli ukoll, imma jiena ħankun naqra ambizzjuż din is-sena u ma neskludix fi sorpriża oħra min-naħa tal-Inter. Ovvjament, bħalma dejjem ngħid irridu nimxu logħba, ma kif jgħidu t-Taljani kif ivra vedra. Grazzi il-panel li kellna il-lejla u kol grazzi wkoll l-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, il-Katalan, Rainbreaker u Beauty Essence itħeġġulkom ukoll biex nużaw is-servizzi tagħhom għaliex indirettament tkunu qegħdin tgħinu lilna wkoll inkomplu ntellgħu il-programmi ta' livell u kontenut li qegħdin intellaw kif ukoll grazzi lil dawn l-istabilimenti illi qegħdin jgħinuna wkoll għal dan l-istaġun. Lil Ġan u lil Clayton issa tarawhom fil-programm li jmiss ta' Mixzone lili wkoll biss se tkunu tafu mekk se jxandru dawn il-programmi għadha fis-sitta qabel xejn infakkarkom ukoll fil-YouTube channel tagħna tal-Kamra Sportiva illi hemmhekk ukoll issibu l-programmi kollha li dan il-programm minn hawn nofsija tal-kwarti oħra ukoll ikun qiegħed disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna daqstant ukoll tinsewx tagħmlu subscribe hemmhekk ukoll. L-aħħar ħaġa li biha ser nagħlaq jiena llejla ngħidilkom illi dan Clayton u jiena se nkunu magħkom fit-tmiem il-ġimgħa għall-programmi li jmiss mistensilha Mixzone, biss tkunu tafu meta se jsiru dawn għadha fis-sitta meta tidħol l-announcer tagħna Lorjana Brinkat fejn se tgħidilna wkoll meta se jixxandru il-programmi tal-ġimgħa d-dieħla. Botta u risposta jirritorna l-ġimgħa d-dieħla fejn se nkunu qegħdin nitkellmu wkoll fuq il-BOV Challenge League. Jiena għal-issa se naqaf hawnhekk, Antonello Bella jagħtikom il-kumplament tas-serata tajba u l-lejl tajjeb. Ħudu ħsieb. Thank you from Bayern Club.
Botta u risposta ġim wassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Beauty Wisdom, El Catalan, Game Breaker u Your Beauty Essence.